Malti hija minn ta' quddiem fl-opportunitajiet favorevoli għal persuni li jaħdmu għal rashom. Dan joħroġ minn statistika tal-Eurostat li turi kif l-2017 Malta kienet ir-raba l-aktar pajjiż illi offrit opportunitajiet xierqa biex persuni jiftħu negozju għal rashom. Fl-istatistika jintqal kif l-2017 fl-Unjoni Ewropea kien hemm aktar minn 228 miljun persuna impjegata u ma 33 miljun minnhom kienu jaħdmu għal rashom. L-istatistika tal-Eurostat turi kif aktar minn wieħed minn kull 5 persuni self-employed fl-Unjoni Ewropea sabu opportunità tajba biex imexxu n-negozju tagħhom. Il-biċċa l-kbira ta' dawk self-employed għażlu li jaħdmu għal rashom minħabba opportunità favorevoli. Din ir-raġuni kienet segwita mit-tkomplija tan-negozju tal-familja. F'Malta 33% qalu li sabu opportunitajiet favorevoli li wasluhom biex jibdew jaħdmu għal rashom. 20% għażlu li jkomplu n-negozju tal-familja. Fl-Unjoni Ewropea 28% tas-self-employed qalu li ma sabu l-ebda diffikultà li jaħdmu għal rashom fl-aħħar 12 xahar. Il-Eurostat qal li f'Malta 29% ma sabu l-ebda diffikultà u pajjiżna kellu fost l-inqas rati ta' persuni li esperjenzaw xi forma ta' pis amministrattiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.